Il-Gvern jibqa' fiduċjuż fl-ekonomija Maltija u jsostni li fir-rapport tagħha l-Aġenzija Moody's ma ġabet l-ebda raġuni speċifika għaliex naqset il-credit rating ta' Malta, ħlief li tefgħet il-pajjiżna flimkien ma' diversi pajjiżi oħrajn li għax skonti se jintlaqtu ħażin mill-kriżi ta' djun fiż-żona euro, allura anke Malta se jkollha dan l-effett. Il-Ministru Tonio Fenech sostna dan f'konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għar-rapport li ħarġet tul il-lejl l-Aġenzija Moody's. Evidentement għal darb'oħra il-credit rating agencies Moody's kif għamlu Standard & Poor's ħadu d-deċiżjoni li minħabba is-sitwazzjoni fiż-żona euro, partikolarment is-sitwazzjoni fil-Greċja u f'pajjiżi oħrajn li qed tiddeterjora s-sitwazzjoni, iddeċidew li jew jiddowngradejaw jew poġġu fuq negative watch 9 pajjiżi fiż-żona euro u pajjiżi oħrajn barra bħal anke l-Ingilterra. L-Aġenzija tal-Credit Ratings f'kollox naqset il-credit rating ta' 6 pajjiżi Ewropej fosthom Malta u qalet li qed tagħmel dan minħabba l-inċertezza kkawżata mill-kriżi ta' djun fiż-żona euro u l-effetti ta' din il-kriżi fuq l-ekonomiji Ewropej. Barra li naqset il-credit rating tal-Italja, Spanja, il-Portugal, Malta, is-Slovakkja u Slovenja, Moody's irrevedit ukoll il-mod kif tħares lejn 3 pajjiżi oħrajn, l-Ingilterra, Franza u l-Awstrija. Dawn tpoġġew fuq dak li jissejjaħ negative outlook, jiġifieri l-Aġenzija qed tipprevedi li anke fil-każ tagħhom hemm ċans li jiġu downgrade fi żmien li ġej. Din hija l-ewwel darba li l-Ingilterra qed tiffaċċja din il-possibilità. Filwaqt li fil-każ ta' Spanja Moody's naqset il-credit rating b'żewġ livelli, fil-każ tal-pajjiżi l-oħrajn, inkluż Malta, ir-rating tnaqqas b'livell wieħed. Fil-każ ta' pajjiżna minn A2 għal A3 bi previżjoni negattiva. Malta però xorta tibqa' bi credit rating aħjar minn uħud minn daw il-pajjiżi li ntmessew mill-Moody's li jinkludu wkoll pajjiżi li m'għandhomx l-ewro. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, Tonio Fenech qal il-Gvern se jistieden lil ta' Moody's biex jiġu Malta ħalli analizzaw fid-dettall l-ekonomija Maltija u jaslu għal konklużjonijiet tagħhom. Il-Gvern jinstaf diżappuntat għal fatt li Moody's anki mit-teleconference li kellna ma highlightjaw l-ebda raġuni speċifika għal Malta għaliex qed jagħmlu dan imma rabtuha biss ma' ċirkustanzi li qed jiġri hemm barra. Meta l-Gvern kif il-poplu Malti jaf qed jieħu l-miżuri li hemm bżonn kemm biex innaqsu id-deficit, kemm biex innaqsu d-dejn u nkabru l-ekonomija tagħna, illi rrid ngħid kemm il-Kummissjoni, kemm il-Fond Monetarju Internazzjonali irrikonoxxa bħala sforzi importanti b'kuntrast ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħrajn. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Gvern Malti jibqa' pożittiv u jibgħat messaġġ ta' fiduċja fl-ekonomija, sostnut u konfermat minn ċertifikati ta' diversi istituzzjonijiet finanzjarji internazzjonali. Jekk wieħed jara anke kemm ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea, kemm ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali, kollha jipprevedu illi għall-ekonomija Maltija minkejja d-diffikultajiet hemm barra ser ikollna tkabbir. Il-Ministru appella l-Oppożizzjoni biex tkun responsabbli quddiem din is-sitwazzjoni delikata għall-ekonomija Maltija u ma tibgħatx messaġġi negattivi li jistgħu jkollhom effett fuq il-ħolqien tax-xogħol.